Hemm bżonn li nieħdu pass kawt fuq il-budget imħabbar għas-sena 2022 kif it-tbassir ekonomiku għal pajjiżna huwa wieħed ferm sensittiv, ibbażat fuq l-assunzjonijiet magħmula kompletament mill-Ministeru tal-Finanzi. Sostna dan il-Kunsill Fiskali Konsultattiv fih dan il-Ministeru li responsabbli minnu huwa l-Ministru fejn wara li sar assessjar tal-pjanijiet tal-budget fittra lill-Ministru Karwana ingħad li huwa tajjeb li wieħed jaraf l-inċertezza kbira ekonomika illi l-pajjiż se jkun qed jaffaċċja fix-xhur li ġejjin. Ħlaqstant fi kliem sempliċi il-pjan tal-Gvern tal-Labor biex wettaq il-budget qed jingħad li huwa bbażat fuq biss assunzjonijiet u kliem fl-arja. Madankollu minkejja dawn l-inċertezzi kollha, s-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar dan il-budget huwa fattibbli. Taħseb illi dan il-budget illi tħabbar huwa doable? Żgur li doable, is-servizz pubbliku jaħdem biex iwettqu. Il-verità hi illi id-dejn tal-pajjiż se tkompli jispara l fuq kif qed jiġi mbassar illi d-dejn sal-aħħar ta' din is-sena se jżid għal aktar minn 8.5 biljun euro u sal-2023 jitla għal 10 biljuni. Hekk ukoll qed ikompli jżid id-deficit tal-pajjiż taħt il-Gvern tal-Labor bil-previżjoni tan-nefqa tal-Gvern imħabbra fid-diskors tal-budget għal 2021 tiżdied minn 750 miljun euro għal 1.5 biljun euro. Dan ifisser li d-deficit tal-pajjiż li huwa stmat għal matul din is-sena se jkun qed jikber minn dak tal-1.2 biljun euro tas-sena preċedenti. Mistoqsi dwar dan Mario Kutajjar saħaq illi din iż-żieda hija kompletament tort tan-nefqa tul il-pandemija. Kulħadd jixal l-aħbarijiet u jara dak li kun qed jiġri fid-dinja kollha, id-deficit ma tberbax. Madankollu, matematika sempliċi wieħed jista' jasal l-konklużjoni li hemm mal-1.2 biljun euro illi ntefqu mhux minħabba l-pandemija. Dan hekk kif kien il-Ministru Karwana stess illi ħabbar illi bejn l-2020 u l-2021 COVID-19 sowa lill-Gvern 1.5 biljun euro.